Okamura Satoshi ta' 31 sena mill-Ġappun li jgħix taslima wieġeb ħati għall-akkużi li qatel u kkawża l ġieħu tbatija lill-annimali li irreżista l-arrest u li weġġa' ħafif uffiċjali tal-Pulizija. Huwa tressaq il-qorti l-għada li l-Pulizija arrestatu brabta mill-investigazzjonijiet dwar qtates li nstabu maqtula fl-aħħar ġimgħat. Fawla mimlija attivisti Satoshi li jaħdem fil-qasam tal-gaming der jiċċassaw bilkemm jiċċaqlaq. Quddiem il-Maġistrat Nejdin Santlija l-Ispettur Elliot Magri spjega kif bħala parti mill-investigazzjonijiet il-Pulizija wettqu rondi u analizzaw bir-reqqa filmati elevati minn kameras tas-sigurtà. Kompla jispjega li fis-sigħat bikrin tal-ġimgħa filgħodu għall-ħabta ta' 3 ta' filgħodu il-Ġappuniż intlemaħ fit-triq Manuel Dimek f'Taslima fejn Dlong twaqqaf mill-uffiċjali tal-Pulizija. Xed li meta pruvaw iwettqu tfittxija fuq l-akkużat irreżista l-arrest iżda wara li saret it-tfittxija instabu ingwanti tal-latex l-istess ingwanti li ntużaw fi qtil ta' qtates. L-Ispettur tal-Pulizija spjega kif l-akkużat kellu wkoll l-ikel tal-qtates. Xiet li l-istess ikel li instab fuqu kien jaqbel ma' ikel li osservaw fuq il-filmati tas-sigurtà. Minn dawn il-filmati l-akkużat der joqtol qattus u mbagħad joħroġ aktar ikel bit-tir li jħajjar aktar qtates jersqu lejh. Intqal li f'każ minnhom qattus li jirreżista li jmur ħdejn l-akkużat ftit jiem wara instab mejjed. Dwar l-arrest il-prosekuzzjoni komplet tispjega kif l-akkużat reġa' irreżista l-arrest meta l-Pulizija provat twettaq tfittxija fl-appartament tiegħu fejn darab ħafif uffiċjal tal-Pulizija. Mit-tfittxija li saret fl-appartament ġew elevati numru ta' mobiles u laptops. Insabu wkoll il-ħwejjeġ li wettaq bihom ir-reati. Id-difiża talbet li jitħejja l-pre-sentencing report qabel tingħata is-sentenza bil-Maġistrat tilqa' talba tal-avukati difensuri u bekk is-sentenza se tingħata x-xahar id-dieħel.